Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għadu jibqa' jinsisti fil-kampanja tiegħu ta' gideb dwar iż-żgħażagħ Maltin u Għawċin u skontu dawn qed jaħarbu mill-pajjiż. Dan avolja l-istatistika uffiċjali nazzjonali u fact-checker mit-Times of Malta ukoll sabu li dak li jgħid m'għandu xejn mill-verità, iżda kompletament bil-maqlub tas-sitwazzjoni illum il-ġurnata. Iżda, il-ġimgħa wara nofsinhar, Grech kompla fl-istess narrattiva tal-aħħar xhur u snin bl-iskop li jpinġi stampa diżastruża f'pajjiżna. Dan għamlu anke jekk sa ftit minuti qabel semma b'widnejh u ra bajnejh stħarriġ tal-professur Vincent Marmara li ġie ppreżentat fil-konferenza l-Istat tan-Nazzjon. L-istatistika f'dan l-istħarriġ ukoll tajt kompletament bil-maqlub u tgiddeb lil Bernard Grech. Quddiem il-mistoqsija sempliċi ta' One News dwar jekk għadux jemmen li l-maġġoranza taż-żgħażagħ qed jitilqu mill-pajjiż, ironikament, Bernard Grech referjena għall-istess statistika ippreżentata. Jekk wieħed jara anke l-istatistika illi fil-fatt ġiet ippubblikata. U dan hu proprju dak li aħna minna. L-istħarriġ ta' Dr. Marmara ikkummissjonat mill-Uffiċċju tal-President tar-Repubblika wara kif iż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-25 sena huma l-aktar pożittivi mill-poplu kollu meta jħarsu lejn it-12 xahar li ġejjin. Żieda li ilha tiela minn mindu ilu jsir dan l-istudju. Fil-fatt, din ix-xejra pożittiva illum hi ta' 49%. Filwaqt li fl-2021, fl-ewwel edizzjoni ta' dan l-istudju, din kienet ta' 30.4%. Dawk l-aktar li għandhom età żgħira ta' bejn 16 u 25 sena ta' min wieħed jinnota li l-aktar li jaħsbu li l-sitwazzjoni tagħhom ser tkun fi żmien sena. Infatti għandna 79% li qalulna dan. Iżda quddiem dan kollu, Bernard Grech baqa' jinsisti bil-gidba tiegħu. Bil-ġurnalist ma' ġenbu jgħidlu li ma kienx qed jgħid is-sewwa, Grech insista li l-istħarriġ hu ċar. Imma l-istħarriġ ma qalx hekk. Inselmilkom. Għandi klip jekk tinselmilkom. L-istħarriġ huwa ċar, l-istħarriġ huwa ċar. Inselmilkom. Il-maġġoranza ta' Grazzi. Din mhux l-ewwel darba li Grech u l-Partit Nazzjonalista ġew imgidbin dwar dan. Fil-fatt, minn tweġiba parlamentari li ta' il-Ministru Clyde Caruana fuq il-bażi tal-istatistika mill-NSO jirriżulta li bejn l-2019 u l-2023 mal-55,000 żagħżugħ u żagħżugħa Maltin ta' bejn il-15 u 29 sena irritornaw f'arthom. Iżjed minn hekk, fact-checker tat-Times f'Jannar ta' din is-sena ukoll giddeb lill-partit ta' Bernard Grech f'dan ir-rigward, tant li kkonkluda li iżjed żgħażagħ qed jirritornaw f'pajjiżna milli jitilqu waqt li dawk li jmorru barra minn xtutna ilhom is-snin issa dejjem jonqsu.